Id-Deputat Nazzjonalista Mario De Marco kien fost dawk li awgura lil professur Edward Cicluna li issa se jkun qed jokkupa l-kariga ta' Gvernatur tal-Bank Ċentrali. Ftit tal-ġimgħat ilu meta l-Gvern ħabbar li qed jinnomina lil Edward Cicluna l-Gvernatur tal-Bank Ċentrali, fuq ix-xandir nazzjonali Mario De Marco awgura lil professur Cicluna. Jiena qabel xejn nixtieq nawgura minn hawnhekk il-Edward tal-kariga ġdida tiegħu. Dan it-ton ta' diskors Mario De Marco malajr bidlu hekk kif fil-jiem li għaddew mar biex jindirizza konferenza tal-aħbarijiet kontra n-nomina tal-professur Cicluna. De Marco attakka l-professur Cicluna biex wara esperjenza twila fil-qasam finanzjarju saħansitra Ministru għall-Finanzi fejn pajjiżna rreġistra surplus wara l-ieħor issa kien innominat biex imexxi il-Bank Ċentrali. Allura ejjew nifhmu meta qed jiġi propost in-nomina ta' Edward Cicluna għall-Gvernatur ta' Bank Ċentrali maħniex qed nitkellmu dwar nomina kwalsiasi. Hawnhekk qed naraw eżerċizzju ieħor tal-Gvern Laburista fil-politika ta' revolving doors. Fil-jum ta' tnejn il-Kumitat Parlamentari għal ħatriet pubbliċi approva n-nomina tal-professur Edward Cicluna. Issa se jkun rakkomandat biex il-Prim Ministru jaħtar lil professur Cicluna bħala Gvernatur tal-Bank Ċentrali. Fl-laqgħa tal-Kumitat Parlamentari il-membri tal-Gvern votaw favur in-nomina ta' Cicluna, iżda kif kien dikjarat qabel, il-membri tal-Oppożizzjoni ivvutaw kontra il-professur Edward Cicluna.